L-influenza staġjonali, l-influenza A, tinsab f'pajjiżna. Il-konsulent u direttur mediku fl-Isptar Mater Dei, Joseph Dabono, għalli diġà kien hawn minn kellu xi sintomi ta' din l-influenza is-sajf li għadda. Staqsejnieh x'tip ta' sintomi qed ikollha din l-influenza. L-influenza daħlet Malta, fil-fatt kellna issa taster tagħha fis-sajf, kellna f'Ġun kellna ftit pazjenti bl-istess influenza li probabbli ġabuha mis-Southern Hemisphere minn fejn tibda. Imma issa laħqitna is-sintomi li qed tagħti huwa deni qawwi, speċjalment fl-estremitajiet tal-età, fit-tfal u fl-anzjani, iktar qabel ma jaqbadhom is-sintomi tal-sider, ġifier tas-sola, tal-bili. Ġifieri l-ewwel deni qawwi li jdum ftit ġranet u anki muscle pains u ġeff fil-ġogi, fil-muscles li fit-tfal u fl-anzjani speċjalment qed ikollhom bżonn jitlu l-isptar minħabba dehydration. Il-konsulent Joseph Dabono kompla jgħid li min ikollu dawn is-sintomi tal-influenza għandu jitkellem lit-tabib tiegħu u jistgħu jkolli ċempel fuq in-numru 1400 biex jieħu parir skont is-sintomi li jkun qed ibati bihom. Ħeġġeġ ukoll biex in-nies jitlaqmu kontra l-influenza staġjonali. U jekk ikun hemm sintomi li huma inkwetanti jersqu lejn l-emerġenza biex jiġu assessjati mit-tobba tagħna. Importanti dejjem imma li l-vaccine tittieħed. Il-vaccine hija waħda mill-aqwa armi li għandna kontra l-influenza. Qed nistennew li se tiżdied fil-fatt alla volja diġà bdiet għandna sala diġà dedikata għan-nies bl-influenza qed nistennew li se żżid fil-ftit ġimgħat li ġejjin. U jekk persuna taqbdu l-influenza jekk ikun ħal-vaċċin se tolqtu ħafna inqas milli kieku ma jkunx ħal-vaċċin. Il-konsulent Dabono kompla jgħid li s-sala li hemm iddedikata l-Isptar Mater Dei hija għal persuni li jkollhom l-influenza u mhux COVID, bil-għanni ma jkunx hemm pazjenti li għandhom il-COVID li jitħaltu ma' dawk li għandhom l-influenza A.